Lejla tajba. Mill-ġdid nilqakom f'xandira diretta ċelebrazzjoni tal-Quddisa li fit-tmiema ser ninaqdu dirett mal-Belt tal-Vatikan għal mument straordinarju ta' talb immexxi mill-Papa Franċisku. Waqt din il-Quddisa immexxija mill-Arċisqof ser nitolbu lil Mulej jimlina bil-kuraġġ biex nelbu il-biżgħat tagħna fiċ-ċirkustanzi preżenti f'pajjiżna u fid-dinja. Nitolbu flimkien mal-Arċisqof. Fl-isem tal-Missieru tal-Ibnu tal-Ispirtu Santu. Amen. Il-paċi magħkom. Ħuti jew narfu ħtijietna biex nitħejjew tajjeb ħalli niċċelebraw il-misteri qaddisa. Int Mallem tajjeb tagħna, Mulej ħniena. Int Raj tajjeb tagħna, Kristu ħniena. Int Sultan ħanin tagħna, Mulej ħniena. Eħenna lina Alla li jista' kollox jaffrinna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Nitolbu. U Alla int ħejjejt għalina għajnuna xierqa biex nirpu dejjem aktar in-nuqqas ta' ħila tagħna. Għamel li nilqgħu bil-ferħ il-frott tat-tiġdid tagħna u bil-qawwa tiegħu li taħdem fina ngħixu ħajja tajba. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li Alla u miegħek jgħix jsaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qari mill-ktieb tal-Erf. In-nies il-ħżiena ma ħasbuhiex sewwa u qalu bejniethom: nonżbulu lil-ġust għaliex hu taxkil għalina fit-triqatna u kontra l-imejjel tagħna. Iċanfarna għax niksru l-liġi, jixlina għax immorru kontra t-tagħlim li ħadna. Jgħid li jara fl-Alla u jsejjaħ lilu nnifsu bien il-Mulej. Għalina u ċanfira tal-femiet tagħna. Narawh biss taħt għajnejna, idejjaqna. Għax mhijiex bħal tal-oħrajn ħajtu u ma tixbaħx lil ħadd l-imġiba tiegħu. Lilna jodna ta' nies folot, jistmel drawietna bħal ħaġa moqżiża. Ħin jsejjaħ it-tmiem tal-ġusti u jiftaħar li Alla missieru. Ħanaraw u ġveru kliemu, naraw fl-aħħar x'se jsir minnu. Jekk il-ġust u iben Alla, jaqbes għalih Alla u jaħilsu minit l-dewwa tiegħu. Inġarbuh bit-tajjir u l-moħqrija biex naraw xi tjubija għandu u nkejlu sa fejn jasal sabru. Naqtawilu għal-mewt tal-mistħija għax kif jgħidu għandu min ħarsu. Hekk ħasbuha imma tqarqu, mhumija minn ħżunithom. Ma femux il-ħsibijiet moħbija ta' Alla, ma basrux li hemm il-ħlas għall-qdusija, lanqas marfu li hemm premju għal minu bla ħtija. Il-kelma tal-Mulej. Għas-sarm responsorjali ngħidu flimkien: rib il-Mulejn lejn dawk li b'qalbhom maqsuma. Rib il-Mulej lejn dawk b'qalbhom maqsuma. Il-ħarsa tal-Mulej fuq il-ħżiena biex jeqret minn fuq l-art tifkirietom. Jgħidu l-ġusti għall-għajnuna u l-Mulej jismagħhom, midwejjaq kollha tagħhom jeħlishom. Flimkien, rib il-Mulej lejn dawk b'qalbhom maqsuma. Rib il-Mulej lejn dawk b'qalbhom maqsuma, jgħin lil dawk b'ruħhom mifnija. Kbar huma l-ħsarat tar-raġel sewwa, iżda minnhom kollha jeħilsu l-Mulej. Ngħidu flimkien: rib il-Mulej lejn dawk li qalbhom maqsuma. Iħarislu għadmu kollu, ebda waħda ma tikkissirlu. Jifdi l-Mulej il-ħajja tal-qaddejja tiegħu. Kull min jisken fih ma jkollux xi patti,
flimkien rib il-mulej lejn dawk qalbhom maqsuma. Il-bniedem mhux bil-ħobbs biss jgħix, iżda b'kull kelma li toħroġ minn fom Alla. Il-mulej magħkom. Qari mill-Evanġelju skont San Ġwan. F'dak iż-żmien Ġesu baqa' jdur fil-Galilija għax ma ridx joqgħod idur fil-Ludija billi l-Lud kienu qegħdin ifittxu li joqtluh. Kienet qorba tal-Lud il-festa tal-Erejjex. Wara li ħutu telgħu għall-festa, telgħu wkoll, mhux bid-der imma bil-moħħbi. Xi wħud min-nies ta' Ġerusalemm qalu: dan mhuwiex dak li qegħdin ifittxuh biex joqtluh? Araw, b'wiċċu minn quddiem qiegħed jitkellem u ħadd ma jgħidlu xejn. Jaqgħu tassew li l-kbar tarfu li dan hu l-Messija. Imma dan nafu minn fejn hu. Il-Messija meta jiġi ħadd ma jkun jaf minn fejn ġej. Ġesu huwa jgħallem fit-tempju olla leħnu u qal: intom lili tafuni u tafu wkoll minn fejn jien. Jien ma ġejtx minn rajja, imma hemm wieħed tassew li batni, wieħed li intom ma tafuhx. Jiena nafu għax jien minn għandu ġej u kien hu li batni. Huma fittxew jaqbduh, iżda ħadd minnhom ma metti deħ fuqu għax is-sija tiegħu kienet għadha ma waslitx. Il-kelma tal-mulej. Talim tal-Evanġelju. Kull nhar ta' ġimgħa fir-Randan l-Evanġelju jippreparana għal konflitt kbir li mbagħad iseħħ b'mod qawwi fil-ġimgħa mqazza, konflitt bejn Ġesu u l-kapijiet ta' Ġerusalemm. Hija l-festa tal-Arajjex. Il-festa tal-Arajjex kienet festa kbira fil-ħarifa meta il-poplu Ludi kien ifakkar l-40 sena li għamel terraq fid-deżert. L-erusija tiegħu ma' Alla fejn irċieva l-kmandamenti, fejn bena l-arka tal-preżenza tal-mulej, id-don tal-manna. Fil-fatt fl-arka li tiġi ċelebrata wkoll fil-festa tal-Arejjex kien hemm it-twavel tal-liġi u ftit manna li l-Iżraeliti ġabru fid-deżert matul dawk l-40 sena. Ġesu jitla' Ġerusalemm għal din il-festa. In-nies jippruvaw jifhmu jekk hux tassew il-Messija, imma jafu minn fejn ġej. Hemm ħutu Ġerusalemm, dawk li aħna nafuhom bħala l-qraba tiegħu u li jissemmew bisimhom fl-Evanġeli. Jafu li ġej minn Nażaret li huwa Mastru Daxxa. Illum jinsisti imma li hu mibgħut mill-Missier, li għalkemm huwa bniedem għandu missjoni totalment differenti, dik li jsalva lilna minn dnubietna. U jinsisti mill-oriġini divina tiegħu li ġejja mill-ubidjenza tat-tieni persuna tas-Santissima Trinità li aħna ċċelebrajna ftit jiem ilu fil-festa tat-tnissil ta' Ġesu fil-festa tal-Unzjata. Jiena ma ġejtx minn rajja, imma hemm wieħed tassew li bagħatni, wieħed li intom ma tafuhx. Jiena nafu għax jien minn għandu ġej u kien hu li bagħatni.
Din il-ġimgħa tar-Randan niftakru li fil-25 ta' Marzu aħna irrepetejna s-salm hawn jien ġej biex nagħmel ir-rida tiegħek. Litra li luttajt li dan il-kliem li ben ta' Alla nissilhom u jaċċetta l-inkarnazzjoni li jsir bniedem għalina u biex jifdina. Ma kienitx għadha waslet is-sija tiegħu. Imma aħna fi ftit jiem niċċelebraw din is-sija u nikkommemorawha b'mod solenni. Ejjew nitħejjew biex qalbna mimlija gratitudni tilqgħu wkoll id-don tal-fidwa li jrid jagħtina Ġesu Redentur. Ejjew nresqu t-talb tagħna quddiem il-Missier u b'mod speċjali llum nitolbu skont l-intenzjonijiet tal-Qdusija tiegħu il-Papa. Aħna nitħejjew biex ninaqdu miegħu fi ftit minuti oħra u nilqgħu minn għandu il-barka li jixtieq jagħti lill-belt u lid-dinja. Dan il-mument ta' silenzju niftakru b'mod speċjali dawk li qegħdin fl-isptarijiet tagħna u dawk li qegħdin jaħdmu għas-saħħa ta' kull wieħed u waħda minnha. Nitolbu wkoll għal dawk ħutna li mietu f'dawn l-aħħar sigħat u f'dawn l-aħħar ġranet u li għalihom qegħdin noffru din il-quddiesa biex il-mulejja tihom il-mistrieħ ta' dejjem. Bl-interċessjoni ta' Sitna Marija Ddolorata, nitolbuk mulej tilqa' t-talb tagħna u tagħtina dak kollu li għandna bżonn fir-ruħ u fil-ġisem bi Kristu Sidna. Amen. Imbirek int mulej Alla tal-ħolqien kollu, għax tjubitek tajtna l-ħobs li qegħdin nofrulek frott tal-art u xogħol il-bniedem li minnu jsir għalina il-ħobs tal-ħajja. Imbirek Alla għal dejjem. Bil-misteru ta' dan il-monbit jingħata sehem fin-natura divina ta' Kristu. Kif hu jissieħeb magħna fin-natura tagħna l-bnedmin. Imbirek int mulej Alla tal-ħolqien kollu għax tjubitek tajtna l-imbit li qegħdin nofrulek, frott tad-dilja u xogħol il-bniedem li minnu jsir għalina x-xorb tar-ruħ. Imbirek Alla għal dejjem. Il-qana mulej Alla tagħna u umli u nidma quddiemek. U għamel li jkun jogħġbok dan is-sagrifiċċju li sejrin nofrulek. Naddafni mulej meżuniti u dnub tiegħi. Nitolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun jogħġok lil Alla l-Missier li jista' kollox. Jilqa' l-mulej minn idejk is-sagrifiċċju għat-tifħir u l-glorja ta' ismu għal ħtiġijiet tagħna u tal-Knisja mqazza kollha tiegħu. Atina u Alla li jista' kollox lis-sagrifiċċju li nofrulek inaddafna bil-qawwa tiegħu tal-għaġeb u jwassalna aktar safja għan dak li waqfu għalina ibnek Ġesu Kristu Sidna li għajx u jsaltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-mulej ma'kom. Miegħek ukoll. Nerfgħu qlubna l fuq. Narfawhom lejn il-mulej. Niżuħaj il-mulej Alla tagħna. Lek sewwa u xieraq. Sewwa u xieraq tas-sew li nrodulek ħajr mulej Missier Qaddis. Għaliex inti kollok tiba u ħniena u ma tedix tħeġġiġna għal ħajja ħjar.
Twedna bla eda l-maħfra tiegħek u tistieden lil midinbin biex jafdaw biss fit-tjieba tiegħek. Int ma tbejjitx minna għalkemm ksirna kemm il-darba l-pattana miegħek. Iżda bibnej Ġesu Kristu sidna inti rbatt miegħek lil bnedmin kollha brabta hekk qawwija li xejn ma jista' jħollha. U issa li tajt dan iż-żmien ta' grazzja u rikonċiljazzjoni lil poplu tiegħek u jdur lejk, għatih il-ħajja mill-ġdid fi Kristu bil-qawwa tal-Ispirtu Santu li bla qiegħda jissawwab fina ħajkun ta' servizz għall bnedmin kollha. Għalhekk mistaġbin dan l-emil tiegħek ta' ħniena inrodulek ħajr u nsieħbu t-tifħir tagħna ma' dak tal-qtajja kollha tas-sema biex infaħru l-qawwa ta' mħabbtek u nxandru l-ferħ tagħna għas-salvazzjoni li ksibna aħna u ngħidu: Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti, ismewtu l-art mimlija bil-glorja tiegħek, osanna fl-għolji tas-smewwiet. Imbirek minn ġej fisem il-mulej, osanna fl-għolji tas-smewwiet. U Alla, inti sa mill-ħolqien tad-dinja tagħmel kull ma hu meħtieġ biex il-bniedem ikun qaddis bħalek. Ħares għalhekk lejn dan il-poplu tiegħek li nġabaraw u sawwab il-qawwa tal-Ispirtu tiegħek fuq dawn l-offerti biex isiru għalina il-ġisem u d-demm ta' ibnek il-Għażiż Ġesu Kristu sidna li fih aħna l-koll ulidek. Meta konna mitlufin u ma stajniex aktar nersqu lejk, int ħabbejtna bimħabba li ma bħala. Ibnek il-Għażiż li waħdu l-ġust tali l-nifsu fidejna u ma stmerx li jkun imsalla palina. Iżda qabel ma fetaħ idejh fuq is-salib bejn is-sema u l-art biex ikun sinjal għal dejjem tal-patt tiegħek magħna li tjagħmel l-ikla tal-għajt mad-dixxipli tiegħu. Waqt li kien fuq il-mejda ħal ħobs, ratti l-ħajr, birek, qasam, tali d-dixxipli tiegħu u qal: Ħudu u kulu l-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Jekk ukoll wara l-ikla u li kien jaf li se jħabbeb kollox fih bid-demm li kien se jxerred fuq is-salib, ħal kalċi miml-imbit, reġaratti l-ħajr, taħli l-ħbieb u qal: Ħudu u jxorbu minnu l-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' għal dejjem. Id-demm li jxerred għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dan hu l-misteru tal-fidi. Salvana into salvatur tad-dinja bis-salib u l-qawmin tiegħek inti fdejtna. Għalhekk aħna nagħmlu t-tifkira ta' Ġesu Kristu li hu l-għajt tagħna u slim tas-sew għalina u niċċelebraw il-mewt u l-qawmin tiegħu għall-ħajja waqt li qegħdin nistennew il-jum għażiż tat-tieni miġja tiegħu, nofrulek o Alla fidilu veru din il-vittma li tikseb għall bnedmin kollha il-grazzja tiegħek. O missier l-aktar ħanin, fit-tieба tiegħek ħares bħarsa ta' ħniena lejn dawk li qed torbot miegħek għax qed tagħtihom li jissieħbu dan is-sagrifiċċju waħdini. Bil-qawwa tal-Ispirtu qaddis tiegħek għamel li jingħaqdu f'ġisem wieħed biex fih tintemm kull firda bejniethom. Żommna l-koll fema waħda u qalb waħda mal-Papa Franġisku, miegħi għaddej tiegħek mingħajr ma jistoqli, mal-is of Joseph li qed jgħinni, mal-is of Mario. Ejna nħejju l-miġja ta' saltnatek sa ma tasal is-sija li nidru quddiemek qaddisin fost il-qaddisin tas-sema, mal-Verġni Mqazza Marija u mal-Apostli u maħutna mejtin li aħna nafdaw għall-ħniena tiegħek. Imbagħad mibdulin f'ħolqien ġdid u meħlusin minn kull taħsir, inkunu nistgħu tassew fiċ-ċokon tagħna inrodulek il-ħajr ta' Kristu ibnek li jgħix għal dejjem. Bi Kristu, ma' Kristu fi Kristu. Jena talilek Alla missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu,
kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu li ben ta' Alla, Ġesu, għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti f'isma wid jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li trid kif is-sema ekda fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru lil minhu ħati għalina. La ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tiebu li nagħtihak il-paċi fi żmienna. Biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw il-għena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek hija s-saltna l-qawwa u l-glorja għal dejjem. Mulej Ġesu Kristu li għat lill-apostli tiegħek. Inħallilkom is-slim, nagħtikom is-slim tiegħi. La tħares lejn dnubietna. Iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija slim u laqda li trid fiha int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Miegħek ukoll. Għatu l-paċi lil xulxin. Il-ġisem fl-imkien mad-dem ta' Sidna Ġesu Kristu ikunu jiswew lilna li se nitqarbnu bihom għal ħajja ta' dejjem. Ħaruf Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja għatina l-paċi. Mulej Ġesu Kristu bin Alla l-ħaj bil-mewt tiegħek kif rid minnek il-missier u bil-ħidma tal-Ispiritu Santu intajt il-ħajja lid-dinja. Dan il-ġisem u d-dem qaddis tiegħek eħlisni meħtiti kollha minn kull ħażen. Żomni dejjem fidilek mandamenti tiegħek u tħallina qatt ninfred minnek. Mulej Ġesu Kristu nitolbok nitqarbina bil-ġisem u d-dem tiegħek ma tkunx il-kundanna tiegħi. Iżda ħnina tiegħek tkun għalija ħarsin u l-fejqan ta' ruħi u ta' ġismi. Danu l-ħaruf ta' Alla, danu li neħid nubiet tad-dinja, ħenin dawk li huma mistiedna l-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżda biss kelma waħda u ruħi tkun infejja. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija, imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi Ġesu tiegħi biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik biex f'ħajti u f'mowti jiena nemmen fik, nitma' fik u nibqa' nħobbok għal dejjem.
Nitolbu. Għamil mulej li bħalma inħallu warajna li modi tagħna u nitlu f'ħajja ġdida, hekk ukoll nitnattfu mid-nubiet qodma tagħna u niġġeddu b'fehmijiet qaddisa bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Morru għexu fil-paċi ta' Kristu. Irroddu ħajr lill-Alla. Bekk naslu fit-tmiem din il-quddisa kif informajnikom aktar qabel, issa ser ninaqdu mal-Belt tal-Vatikan fejn il-qdusija tiegħu il-Papa Franċisku ser imexxi mument straordinarju ta' talb.